Il-kap tal-oppożizzjoni għadu kif ħareġ ir-reazzjoni tiegħu qal li noħorġu minn dar referendum jirrispetta d-deċiżjoni tal-poplu u issa nimxu skont anke l-andament tar referendum. X'inhi reazzjoni tiegħek għar-reazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni? Mela, jiena ħaġa nirrispetta lil Dr. Simon Busuttil anke l-mod kif hu ddikjara ruħu l-pożizzjoni tiegħu qabel il-referendum, fil-bidunet. Ma fimx eżatt id-diskors li għad, fimt l-aħħar biċċa biss, però jiena fimni ma nara xejn ħażin illi aħna jekk għandna deroga Malta kollha, inkluż nazzjonalisti laboristi għax aħna kaċċaturi at the end of the day. Il-politika tagħna tidħol meta aħna nagħmlu ċertu lobbying law jew lemm il-bqija iktar minn daqshekk, aħna nagħmlu dak li nħobbu nagħmlu. Nieħdu ħsieb l-ambjent, ngawduh flimkien mal-poplu Malti u għawċi kollu, minkejja li ħadd ieħor prova juri b'mod differenzja u sardu nkunu 10 times iktar attenti biex nuru rispetti kbar lejn il-poplu Malti. L-appell tiegħek lil dawk li qegħdin hemm barra bħalissa diġà dejn xi ċelebrazzjonijiet? L-appell huwa ta' ifirħu mingħajr ma ddejqu n-nies, ifirħu ħudu pjaċir għaliex neħħejna piż kbir minn ġo qalbna għal daqstant ma nipretendix li se jifirħu imma nippretendi wkoll li jifirħu bir-rispett sħiħ lejn il-poplu Malti kollu.